Abbandonati iżda mhux minsija. Din hija l-istorja ta' 66 baħre mill-Filippini li spiċċaw abbandonati bejn sema u ilma f'pajjiżna, bla pagi u bdubji kbar dwar il-futur tagħhom. Illum l-istorja ta' dawn il-baħrin li kienu mqasma fuq 3 vapuri spiċċat b'wiċċ il-ġid u strumentali għal dan kien hemm l-irwol tal-International Transport Workers Foundation li r-rappreżentant tagħha f'Malta huwa Paul Falzon. Iltqajna ma' Falzon biex miegħu ddiskutejna dak li seħħ fl-Ibħra Maltin u nifhmu aħjar ħidmietu. Ara, inti li titlaq mill-punt huwa li dawn kienu baħrin abbandonati. L-kustjoni kienet il-sidjen tagħhom fallew, kustjonijiet f'banek, mal-banek, kustjonijiet maqrati. Allura f'nofs din it-taħwida kollha jispiċċaw il-baħrin, jispiċċaw bla salarji. Kenna nies aħna minnhom pereżempju 18-il xahar fuq il-vapur u 11-il xahar bla pagi. Bla pagi la jirċifu huma u qaset jibgħatu lill-familjari tagħhom. Jiġifieri sofferenza għalihom u għall-familjari tagħhom. F'dawn il-każijiet Falzon jintervjeni mal-awtoritajiet, jassiguraw li għandhom xiklu xi xorbu u minn hemm tibda ħidma mas-sidin tal-vapur. Nidħlu f'negozjati diretti mal-owners jew max-ship management biex nippruvaw nġibu l-flus u l-ħlasijiet tagħhom u nirrepatriawhom, għax importanti din. Issa, meta jfallu dawn it-tentattivi, il-pass li jkun imissu li tirrappreżentahom fil-qorti billi tarresta l-vapuri u tiftaħ kawża f'isimhom għall-pagi u għall-ħlasijiet ta' repatriazzjoni biex imorru lura d-dar għax huma spejjeż kbar ħafna. Jagħmilha ċara li f'każ bħal dan l-azzjoni ma tkunx kontra s-sit, iżda kontra l-vapuri. Inti ma tieħux azzjoni kontra s-sit, tinsix is-sit mhux qiegħed Malta, dawn il-każ is-sit kien Taiwan. Imma inti għandek l-ass li huwa l-vapur. Mela inti tarresta l-vapur f'isem il-baħrin. Tarresta l-vapur u tieħu azzjoni mela inti l-azzjoni li tieħu kontra il-vapur, mhux kontra is-sit. U din hija importanti ħafna. Il-ħidma ta' Falzon ħallit il-frott u l-ispejjeż irkuprati kienu konsiderevoli. Bħala pagi irkuprajna il-fuq minn $1 miljun Amerikan bħala pagi. U mbagħad għandek eluf oħra f'ripatriazzjoni. Bekk il-Filippini setgħu jingħaqdu lura mal-qraba tagħhom u tal-Ibħra Maltin se jkollhom tifkiriet imħalta bejn dawk ta' taqtih il-qalb u dawk ta' gratitudni għall-għajnuna ta' bniedem bħal Paul Falzon.